Il-korp tal-pulizija għandu jimxi b'mod ġust u ma jħares lejn wiċħadd. Dan qalu l-Arċisqof Charles Scicluna kif l-4 filgħodu ġiet iċċelebrata qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta fl-okkażjoni tal-209 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija f'pajjiżna. Charles Scicluna qal li huwa obbligu ta' kull membru tal-Korp tal-Pulizija li meta jisma' l-għajta ta' dieqa ta' ħutu jagħtiha widen. Dan hekk kif il-mulej jitlobna biex ngħinu lil dawk l-aktar fil-bżonn filwaqt li qatt m'għandna nħarsu lejn l-uċuħ. Intom qegħdin fostna eżis membri tal-Korp tal-Pulizija biex kunu l-widna tas-soċjetà tagħna li tisma' l-għajta tad-dieqa u taqsim il-qalb li titlob il-ħniena u tirrispondu għaliha b'mod effikaċi mingħajr ma tħarsu lejn l-uċuħ b'sens kbir ta' ġustizzja, ta' kompetenza, ta' fairness u anke sens kbir ta' dinjità ta' kull wieħed u waħda minnha. L-Arċisqof appella lil korp tal-Pulizija sabiex dan is-sens ta' lejaltà ikun dejjem preżenti f'qalbhom u l-formazzjoni tal-ġenerazzjonijiet il-ġodda tkun ibbażata fuq ir-rispett lejn id-drittijiet fundamentali tal-bniedem u lejn il-libertajiet taċ-ċittadini. Il-mulej jagħtikom id-dawl biex l-għajta għall-ġustizzja tisemgħuha u ma ttarxu widnejkom qatt għaliha. Ma naqasx li l-Arċisqof jirringrazzja lil kull membru fih dan il-Korp tal-Pulizija għax-xogħol imprezzabbli tagħhom filwaqt li għamlilhom kuraġġ b'mod partikolari lir-reklut il-ġodda. Il-Korp tal-Pulizija kien twaqqaf mill-ewwel Gvernatur Ingliż Sir Thomas Maitland f'Lulju tal-1814. Dak iż-żmien il-Gvernatur kien ordna biex il-Pulizija ta' Malta ikollha żewġ dipartimenti distinti, il-Pulizija Eżekuttiva u l-Pulizija Ġudizzjarja, u permezz ta' proklama kienet saret il-karga tal-Ispettur Ġenerali tal-Pulizija li llum huwa l-Kummissarju tal-Pulizija.